Fix-xhur li ġejjin, il-faċilità korrettiva ta' Kordin se tkun qed toħloq menu tal-ekel ġdid tal-ħabsin, kif ukoll se tkun qed timplementat ta' miżuri ta' sigurtà li jirriflettu żminijiet tal-lum. Dan żvelaħ il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia li spjega kif wara li ġew evalwat it-talbiet tal-ħabsin beda proċess biex jinħoloq menu ġdid li jilħaq il-ħtiġijiet ta' dawk kollha li qegħdin fil-faċilità. U żied jgħid li waħda mill-premessi li se tkun qed titpoġġa fuq min se jibda jforni l-ikel hi li joffri opportunità ta' xogħol u taħriġ lil-ħabsin. Pass il qudiem li jista' jlesti lil dawk li qegħdin fil-faċilità għad-dinja ta' barra. Ħankun qed nibdew bl-affarijiet tal-ikel, ħankun qed inkomplu mbagħad b'affarijiet li huma edukattivi. Fil-fatt l-inmates se jingħataw l-opportunità illi jingħataw it-taħriġ kollu neċessarji wkoll għal min irid biex eventwalment jista' jħarġlu ċertifikat illi huwa jista' jaħdem fil-catering. Il-Ministru żvela wkoll li biex tissaħħaħ is-sigurtà wara l-bibien tal-ħabs sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu qed jiġu installati teknoloġiji ġodda li fost oħrajn se jeliminaw l-strip search li tista' tkun umiljanti kemm għall-uffiċjal kif ukoll għall-ħabsin. Sa nkunu qegħdin naraw li jinbidlu l-kameras kollha ġewwa l-faċilità, sa nkunu qegħdin ndaħlu l-body scanners. Ħalli bil-mod naqtaw darba l dejjem il-mod kif jiġu eżaminati f'persuni li jkunu suspettati bl-iktar mod degradanti. Intant, dwar il-futur tal-faċilità korrettiva ta' Kordin, One News tkellem mad-direttur, is-sur Alex Dalli, li ilu fil-kariga għal dawn l-aħħar 6 ġimgħat. U stqar li l-pjanijiet tiegħu huma li jkompli jinvesti fil-benesseri tal-uffiċjali biex jirriflettu f'servizz aħjar għall-ħabsin. L-ewwel ħaġa li jiena nixtieq nifoka fuqha hija l-għaqda ta' bejn l-uffiċjali. Wara l-għaqda tiġi l-edukazzjoni tal-uffiċjali għaliex l-uffiċjali huma dawk in-nies dak il-medium illi ħajservu biex l-inmates ikunu jistgħu jiġu moqdija. Dan kollu seħħ fid-dawl ta' attività li ġrat fil-Ministeru għall-Intern li fiha nġabru 5 uffiċjali veterani li waslu għall-irtirar tagħhom fejn għall-ewwel darba ingħataw ċertifikat ta' rikonoxximent għal karriera twila wara l-bibien tal-ħabs ta' Kordin.